Aktar kmieni matul il-jum komplew il-baskets tradizzjonali u din id-darba kien imiss lill-gradwati tal-kors tal-liġi li ċċelebraw fid-Dar Ċentrali flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fejn dawn il-gradwati qasmu miegħu il-ferħ tagħhom li wara snin sħaħ ta' studju issa x-xogħol tagħhom qed isarraf f'riżultati pożittivi. Alex Borg ħalħin biex jawgura lil dawn il-gradwati għal din il-kisba tant importanti f'ħajjithom fejn der evidenti fis-sala ewlenija tad-Dar Ċentrali l-entużjażmu ta' dawn iż-żgħażagħ. Dan fil-waqt li ġeddet il-memorji tiegħu ta' meta anke hu kien gradwa mill-kors tal-liġi. Alex Borg flimkien mal-gradwati komplew jiċċelebraw anke propju fil-vettura stess li biha kienu qed jagħmlu l-baskejt. Din is-sena jiggradwaw 1718 l-student mill-Università ta' Malta, numru li fi kliem l-Università tikompli jikkonferma x-xogħol kbir li jsir minn din l-ogħla istituzzjoni edukattiva f'pajjiżna. Kollox huma 657 l-irġiel li gradwaw fil-waqt li hemm 1057 mara.